Mir-reġjun tal-Piemonte dirett arrabat Malta. Ija inizjattiva oriġinali dik li s-sidin tal-Wine Bar Lagape li adottaw fil-lira ta' dweli imkabra f'dan il-reġjun fl-Italja u li se jissarraf f’beħ esklusif tam ta' ħmar f'pajizna bil-isem ta' Barbera. Il-kunċettu għahelu ħafna, għax tad-dotta tarbija, jadottaw ilek, umbat t-hul frott taħħa wara sena. Ukollna l-inbit eh, ekskluziv bit-tejb li jankal l-klijenti tagħna jkunu jista' mbagħad eh, l l li kollom l-inbit tal-agape. Din l-inizjattiva seta' tkun possibbli wara kuntatti mal konsill lokali ta' Kastanjole Della Lance fl-Italja, villaġġ famuż l produzzjoni tal-inbit u li joffri karatteristiċi uniċi. U għastmat li fiftiċur minn minn dun beda l-proġett mill kunsill lokali Taljan diġan bija waqtar minn 20.000 flix kun ħmar barbera f'pajjiżi differenti. U sal-axħar ta' din is-sena, l-ammont mistennija bess l-40.000. Bissaxħa ta' din l-inizjattiva mistennija jibbenefikaw u kol b'dew għamaltin fejn il kunsill lokali tar-rabat, et jibjana li għamel ftejim ta' ġemella madan il kunsill lokali fi Piemonte. Fil-ġemat li ġejjin, il kunsill Lokali tar-Rabat mistenni anke jżur Piemonte biex fost l-oħrajn jara l-ħidma li qed iwettaq il kunsel ta' Kastanjole.